Dawk li ħadmu dawk li jirrappreżentaw lil ħaddiema naqdu pon wieħed kontra diskriminazzjoni ta' ħaddiema barranin. F'konferenza tal-aħbarijiet innutaw kif suq tax-xogħol li mhux ilaħħaq u għalhekk għandu bżonn ħaddiema minn pajjiżi oħra ebda forma ta' ostilità mi se tkun aċċettata. Fost dawk li għamlu dan l-appell kien hemm Antoine Borg, President tal-Kamra tal-Kummerċ. Wassanna messaġġ il-Gvern li dan għandu jieħu ħsieba meta inti jkollok dawk in-nies kollha jistennew mar-roundabout tal-Marsa u jifqu trakkijiet u jabbuhom u jħallsuhom forsi pagi li mhumiex adekwati. Dan mhux aċċettabbli. Hemm bżonn iva naqbel miegħek li dawn l-affarijiet jiġu indirizzati immedjatament u mhux indirizzati biss jitwaqfu u ssir mekkaniżmu anke kif issib matching tal-ħiliet li għandhom daw il-barranin ma' dak li għandna bżonn Malta. L-imsieħba soċjali rrikonoxxew kif il-Gvern ukoll għaddej b'ħidma l dan il-għan. Dokument tal-konsultazzjoni pubblika dwar il-job brokerage mistenni jsolvi ħafna mill-problemi. Fosthom fis-settur tal-kostruzzjoni wieħed mill-iktar li jara ħaddiema barranin. Sandro Ketkuti, President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi, kellu appell ċar. Biex nappellaw illi ma ssir l-ebda diskriminazzjoni u xi forma ta' diskriminazzjoni ma' barranin illi jiġu jaħdmu f'dan il-qasam. Jiena jidher li l-membri tagħna qegħdin jagħtu kondizzjonijiet tajbin f'dan il-qasam u ninaqat mal-kumplament tal-unions ħalli inkomplu naħdmu biex dan isir. Minnaħa l-oħra saru wkoll numru ta' proposti fosthom dik tal-General Workers Union, ippreżentata mis-Segretarju Ġenerali Joseph Buġejja. Qegħdin nissuġġerixxu li jkun hemm dak l-skills passport biex kulħadd ikun irreġistrat, naraw li kulħadd ikollu l-kwalifiki meħtieġa u l-liċenzji bħal ħesib u dawn l-affarijiet kollha li jista' jaħdem hemmhekk, barra hekk naraw li meta jsir l-skills passport kulħadd ikollu jkun jaf il-kundizzjonijiet tax-xogħol tiegħu u kif għandu jkun x'inhuma l-obbligazzjonijiet tiegħu. Fuq kollox l-għada ta' jum il-ħaddiem l-appell ċar kien biex kull min joħroġ biex jaqla l-ħobża ta' kuljum b'mod ġust jitħalla jagħmel dan f'serenità.